ottimizmu għal riżultat pożittiv fil-kamp lokali, hekk kif il-ħadd wara nofsinhar fl-Istadium Nazzjonali f'Taqali, it-tim nazzjonali Malti lagħab partita ta' ħbiberija kontra l-Estonja, f'dik li se tkun l-ewwel partita uffiċjali għall kowx tat-tim nazzjonali ġdid Tom Saintfiet. Lejliet il-partita, il-Belġjan tkellem mal-ġurnalisti dwar din il-logħba fejn tenna s-sodisfazzjon tiegħu għal mod kif it-tim qed jipprepara għal dan il-konfront. Saintfiet qal li ra l-aħħar 5 partiti tal-Estonja kif ukoll kien preżenti għall konfront li kellhom kontra l-Belġju u qal li l-avversarji jilagħbu futbol dirett u kontrarju għat-tim Malti għandhom plejers twal ħafna. Saintfiet komplejt li ħafna drabi jilagħbu b'sistema ta' 3-4-3 u għandhom diversi plejers li jilagħbu barra l-pajjiż filwaqt li għandhom il-kampjonat tagħhom professjonali. Il-kowx nazzjonali komplejt li fl-aħħar logħbiet it-tim Malti għadda minn perjodu ftit negattiv, iżda saħaq li se jibdel xi strateġija u formazzjoni bit-tim Malti se jilgħab b'sistema ta' 4-2-3-1 u qal ukoll li ddeċida fuq l-ewwel 11 li se jibdew, iżda ma żvelax ismijiet. Madankollu plejers bħal Ryan Fenech u Michael Mifsud mistennija jibdew. Saintfiet qal li joħroġ sodisfatt minn dan il-konfront jekk it-tim iżomm is-sistema tal-logħob, ikun kommess fil-logħba u jkun kuntent ħafna jekk it-tim joħloq l-okkażjonijiet fil-fażi offensiva. Il-kapten tat-tim nazzjonali Malti Michael Mifsud qal li t-tim ħadem ħafna din il-logħba u jittamaw li jkollhom prestazzjoni tajba. Mifsud qal ukoll li kull kowċ ikollu l-idea ġodda tiegħu u bħala tim jinsabu eċitati għal din l-esperjenza ġdida, xi ħaġa li stqarr ukoll fil-mikrofonu ta' Net Sports. Kulħadd entużjast li ġiet waslet l-ewwel logħba taħt il-koċ ġdid, kif għadna diġà koċ dan ilagħbu bi pjan. Issa ovvjament once nilagħbu l-logħbiet naraw dal-pjan u x possibbli. Kellu bżonn dis-sistema li nkunu kapaċi nimmotivawha u naħdmuha tajjeb u nilagħbuha tajjeb kif jixtieqna u hopefully nġibu riżultati. Mistoqsi x'inhu mal-miri li tfadallu mat-tim nazzjonali, Mifsud wieġeb hekk. Naqbaddej u li nipprova nħalli xi ħaġa li tfalta warajja li tilajn, nkun nista' ngħinhom kif ħadd lajnuna jiena meta kont żgħir.